Id-Deputat Nazzjonalista David Stellini qal li d-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi għandu jerfa' r-responsabilità tal-li qal u jġib il-provi tal-allegazzjonijiet li għamel bl-immunità parlamentari. Fil-Parlament, Jason Azzopardi allega li l-akkużati bil-qtil ta' Defni Caruana Galizia kienu marfa minn qabel bl-arrest tagħhom nhar l-4 ta' Diċembru li għadda. Allegazzjonijiet li ġew miċħuda kategorikament kemm il-Pulizija u kemm is-Servizz tas-Sigurtà. Fil-programm Ir-Realtà fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Stellini qal li Azzopardi għandu jissostanzja dak li qal bil-privileġġ parlamentari u jerfa' ir-responsabilità ta' emilu. Għażla tiegħu, ġifieri ma jrid jerfa' responsabilità tiegħu. Kull politiku, inkluż Dr. Jason Azzopardi li għandi rispett kbir lejh, però rridu nerfgħu ir-responsabilità dak kollu li ngħidu fil-Parlament jew barra l-Parlament. Stellini qal li dan għandu jsir għal fatt li dan jista' joħloq ħafna ħsara lil persuni involuti. Ma tkun responsabbli u tagħmilha b'mod kawt u tagħmilha b'mod li tipprova tevita il-collateral damage. F'dal każ Dr. Jason Azzopardi jipprovdi il-provi. Anki tittati il-din li l-issurġent li semma bismu ikollu l-opportunità jiġu qoddim dan il-bord u jipprova li hu innoċenti. Minkejja li deputat jista' jwieġeb fil-Parlament għall-akkużi li jsiru kontrih, sal-lum qatt m'hemmx mekkaniżmu li permezz tiegħu ċittadin jista' jipprova lilu nnifsu innoċenti u għalhekk l-allegazzjoni li jiġi mċappa sbija jista' jibqa' jġorra bil-konsegwenzi kollha. F'intervent fil-programm il-Professur Godfrey Pirotta qal li jaqbel mal-immunità parlamentari iżda sostna li dak li qal Jason Azzopardi għadu mhux pruvat. Inti tagħmel akkuża bħalma di, issemmi l-ismijiet u tagħmel, issa n-nies li semmi għandhom ikollhom dritt jiddefendu ruħhom, fl-opinjoni tiegħi. Għax issemmi nies u mbagħad kull ma tajt u dana ma tippruvax, dak tippruva. Fil-regolamenti parlamentari, meta membru parlamentari jakkuża membru ieħor b'xi ħaġa u ma jġibx il-provi, irid jirtira jew kellek qed jabbuża mill-privileġġ parlamentari. Tajjeb din hija regola, standing order tal-Parlament. Il-whip tal-Gvern Byron Camilleri fakkar kif l-20 ta' Lulju ta' sentejn ilu Jason Azzopardi kien wieħed mid-deputati li indirizza konferenza tal-aħbarijiet fisem il-Partit Nazzjonalista dwar it-tneħħija tal-immunità parlamentari. Madankollu qal li issa d-deputat nazzjonalista qed jinħeba wara l-istess privileġġ sabiex jagħmel allegazzjonijiet serji dwar l-investigazzjonijiet brabta mal-qtil ta' Caruana Galizia. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista kien għamel press conference fejn qal li hu ma jaqbilx mal-privileġġ parlamentari, oħroġ il-għaġeb dakinhar kien hemm Jason Azzopardi nnifsu f'din il-press conference tal-Partit Nazzjonalista jgħid illi għandu jitneħħa l-privileġġ parlamentari. Skont l-ex viċi kap nazzjonalista Mario De Marco, membri parlamentari li jitkellmu b'mod responsabbli m'għandhomx jinħbew wara l-immunità parlamentari. Huwa kien sostna kif il-libertà tal-espressjoni u r-regoli għandhom ikunu l-istess għal kulħadd kemm ġewwa kif ukoll barra l-Parlament.